L-40 kooperattiva f'pajjiżna li jfissru 5,000 familja jiġġeneraw 120 miljun euro fit-tul fis-sena. Dan qalu l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula tnediet libsa ġdida għal Kooperattivi Malta. Kooperattivi Malta għandha taħta aktar minn 40 kooperattiva minn setturi varji, bħal dawk tradizzjonali tal-bidja u s-sajd u oħrajn moderni bħal kumpaniji tal-marketing, tal-konsulenzi, tat-trasport, tat-teknoloġija u tal-arti. Il-kap eżekuttiv ta' Kooperattivi Malta, Daniel Xkembri, spjega l-għajnuna li toffri l-għaqda lin-negozji fi żminijiet ta' bżonn. Kull minnu membru f'kooperativa u jgħaddi minn żmien ta' kriżi finanzjarja mħabba Mart, pereżempju, aħna wkoll nisponserjaw parti mill-paga sakemm il-persuna jerġa' jirkupra għalfejn għax il-core value tagħna huwa dejjem magħmul fuq kooperattiva, fuq kif tikkopera u toħloq kooperazzjoni ma' xulxin. U għatkellem ukoll dwar is-servizzi ta' konsulenzi li toffri Kooperattivi Malta. Nagħtu ħafna servizzi fosthom l-advisory li huwa importanti ħafna kooperativi jkunlhom bżonn pariri ta' kif jistgħu jiġġeneraw iktar profitti, ta' kif jistgħu jkunu aktar effiċjenti fis-sistemi tagħhom, ta' kif jistgħu jkollhom training aħjar jew recruitment li jkun iktar b'saħħtu biex dejjem huma jibqgħu kif suppost ikunu fil-kompetizzjoni tal-open market. Minnaħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri sostna dwar l-importanza li aktar sidien ta' negozji naqdu f'kooperattiva għaliex huwa mudell aktar reżiljenti. Stajja naraw fil-pandemija kif ma kien hemm l-ebda falliment ta' ebda kooperattiva minkejja ovvjament hemm l-isfidi u d-diffikultajiet tagħhom, il-mudell huwa mudell li jibqa' jirnexxi. U għalhekk irridu naraw anke issa bid-dera li jkunu ġdida li qegħdin juru li waslu tip ta' informazzjoni ma' aktar nies sabiex iktar nies jikkunsidraw dan il-mudell bħala attività ekonomika tagħhom.